Katekiżi tagħna llum eżistijiex taqtek nispiċċa l-aħħar 4 petizzjonijiet li aħna għandna fit-talba tal-missierna wara li fl-aħħar katekiżi ħadd l-ewwel 3 u kont qed nispjega kif il-missierna mhix biss hija talba fiha nfisha, però anke wkoll hija mod kif aħna nitolbu. Jiġifieri li nieħdlu quddiem il-missier bħala uliet flimkien, mhux ħa nirrepeti li spjegajt l-aħħar darba, nagħtiha fil-qosor. Imbagħad l-ewwel ħaġa hekk illi aħna nesprimu għali jitqaddis ismek it-tifħir tagħna l-Alla. Tiġi saltnatek li nfittxu li Ġesu jkun verament fiċ-ċentru tal-umanità kollha bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, ikun nitritint rajna kif naħarfu rida talla billi nitolbu wkoll it-talb il-Bibja mela rajna jitqaddis ismek talb ta' tifħir. Tiġi saltnatek u għat-talb għal-miġja tas-saltna tal-Alla hija t-talb għal-miġja tal-Ispirtu fuqna u r-ritorn ta' Kristu. Ikun li trid inti għat-talb bil-kelma li nisimmu l-kelma tal-Alla. Illum ħanaraw l-aħħar 4 petizzjonijiet oħrajn li aħna nagħmlu fit-talba tal-missierna li huma anke mod kif aħna nitolbu. L-ewwel waħda li ħanaraw llum hija ħobżna ta' kuljum għatina illum. Din it-talba eżisti ħobżna ta' kuljum għatina llum tingħaqad mas-sens li aħna bħala uliet għandu jkollna il-fiduċja f'Alla missierna. Ġesu fil-Vanġelu diversi drabi jgħidilna biex aħna nafdaw il-missier li jaf x'inhuma l-ħtiġijiet materjali tagħna nafdawh li hu se jipprovdilna. U allura hawnhekk inkomplu l-missierna bl-attitudni ta' tfal li għandhom fiduċja f'missierhom. Mhijiex kwistjoni ta' kliem li ngħidu jekk hux tajjeb u ħażin, għax ikun tant għandna ħafna minn din il-mentalità tot fader qalbek xemm fiha li tgħid il-missierna u f'qalbek m'hemmx fiduċja f'Alla, le ma toċ. Għaliex ma toċ? Għaliex mhix vera qed tgħid għalhekk ma toċ, għax inti ma tistax tgħid kelma u f'qalbek ma tfissirix mingħajr fiduċja. Mhux il-kelma ma toċ, it-talba ma toċ, il-qalb tiegħek ma toċ. Allura importanti naraw li aħna eżistijej jekk ikonna din il-fiduċja f'Alla, illi Ġesu tant jitkellem dwarha. U l-fiduċja fiex? Fil-providenza tiegħu. Aħna llum il-ġurnata eżistijej sfortunatament. Il-bniedem meta kien jaħdem iktar l-art bħal huma l-bdiewa għandhom ħafna aktar sens tal-providenza li Alla jmexxi l-ħolqien u niddependu ħafna minnu u li aħna qegħdin ngħinu. Fl-era teknoloġika li ngħixu fiha llum dan is-sens ta' providenza ħafna drabi naqas għax inħossu li huwa aħna li rridu nagħmlu kollox. Il-verità huwa li kollox ġej minn Alla, aħna rridu nikkollaboraw hemm il-parti tagħna mija il-parti tagħna hija waħda ta' kollaborazzjoni mal-ħidma ta' Alla. U allura eżisti rridu hekk nikkonvertu anke fil-qalb tagħna li nkunu persuni li mulej kapaċi nafdawh biex nitolbu dil-parti tal-missierna li tittestendi ruħha l-bqija tat-talb tagħna u għall-ħajja tagħna li nkunu nies fiduċjużi il-mulej se jipprovdili mhux iż-żejjed tiegħi, se jipprovdili dak li hu meħtieġ. In-naħa l-oħra eżistijej però ta' din it-talba ma nistgħux nifirduha mill-parabola tal-Lani u Lażru tal-ġudizzju universali tal-karità tagħna. Meta aħna qed nitolbu l-mulej ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħna qegħdin ukoll nimpenjaw lil nfusna biex aħna ngħinu l-ħaddieħor fl-għejxin tiegħu ta' kuljum. Jiena ma nistax imur quddiem Alla nitolbu għalija u jiena ninsa l-ħija. Ma nistgħux, għax inkella aħna nkunu anke spiritwalment nies egoisti. Basta jiena għandi l-affarijiet spiritwali kollha umani meħtieġa għal ħaddieħor nitlob imma jien ma nxammarx il-kmiem biex inkun nista' naqdi lill-persuna l-oħra. Allura din it-talba eżisti dan il-mument waqt li huwa talba ta' fiduċja, però ma nħalluhx ikun talba ta' kundanna fuqna stess. Li qed nitolbu l-mulej jipprovdi lilna u aħna ma rridux inkunu sinjal ta' providenza għal ħaddieħor. Ħaġa oħra li din it-talba f'dal mument turina eżistijej, il-ħobżna ta' kuljum ma tirreferix biss għall affarijiet materjali tal-ħajja tagħna. Li ċertament tirreferi għalihom ukoll, però tirreferi wkoll il-ħobż tal-ħajja ta' kuljum li hu Ġesu Ewkaristija. Aħna f'dal mument nitolbu lil Ġesu jagħtina lilu nnifsu fl-Ewkaristija ta' kuljum.
ta' kuljum. Għax aħna kuljum niddependu minn Alla, kuljum niddependu mill-ġdid minn Ġesu, kuljum għandna bżonn il-Ġesu mill-ġdid fil-mixja tal-ħajja tagħna. Kuljum eżistijaj. Kuljum. Kemm inkunu foqra jekk nitolbu il-Alla l-missier jagħtina l-affarijiet materjali ta' kuljum u ma mmorrux nirċievu l-Ewkaristija kuljum. Eżistijaj. X'faqar ikun ta' mentalità ta' ħajja nisranija. Li niġlu wara l-missier tagħna biss tal-affarijiet materjali u mhux għall-ibnu nnifsu il-ħobż vera ta' kuljum. Ta' kuljum eżistijaj għaliex kuljum. Għax tal-lum ma joċċa l-għada. Meta Alla tom bil-manna għallilhom biex kuljum jiġbru l-manna, tal-lum ma toċċa l-għada, aħna kuljum għandna bżonn nibdew mill-ġdid. Kuljum għandna bżonn il-Ġesu, kuljum għandna bżonn niddependu fuq Alla missierna, kuljum għandna bżonn nitolbu, kuljum għandna bżonn nisimgħu l-kelma ta' Alla, kuljum għandna bżonn ninduru lejn il-Knisja. Kuljum eżistijaj. Irrid noqogħdu attenti li aħna ma neħdux il-Alla for granted u naħsbu li aħna ma nġib bżonnu ta' kuljum. Imbagħad it-talba l-oħra wara l-ħobżna ta' kuljumija aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Ċertament din hija parti tat-talba tal-missierna li forsi uħud issibu ftit daqsxejn diffiċli. Ma hekk aħna qegħdin nitolbu l-ewwel ħaġa biex il-mulej jagħti il-maħfra lilna. Xi tfisser? Tfisser li qegħdin nitolbu ta' midinbin. Li aħna ma morrux quddiem Alla x'aħna tajbin. Aħna uliet il-missier għalhekk ngħidulu missierna, però aħna uliet midinba. U allura jekk fl-ewwel waħda rajna qabel rajna l-fiduċja li għandu jkollna f'missierna tas-sema biex jipprovdilna l-affarijiet umani u spiritwali, issa naraw il-fiduċja li għandu jkollna f'Alla l-missier li lilna jaħfrilna d-nubiet tagħna. Eżistijaj, inħeġġiġkom, ħadd minnkom m'għandu x'jaqta' qalbu mill-ħnina tal-Alla. ħadd minnkom m'għandu jaħseb li hu daqshekk ħażin li d-dnub tiegħu ma jistax jinħafer. ħadd minnkom m'għandu jaħseb li ħawwa xi ħaġa daqshekk kbira fil-passat li għadha tittormentak sal-lum li taħseb li din il-mulej ma jridx jaħfirha jew ma jistax jaħfirha. ħadd minna m'għandu jaħseb li l-maħfra qedem għal kulħadd imma mhux għalija. ħadd minna m'għandu jemmen il-gidba tax-xitan li Alla mhux se jaħfirlek. ħadd minna m'għandu jemmen il-gidba li għax ħaterġa' tidneb għax ħaterġa' taqa' li għax inti dajjef daqshekk m'għandikx tmur tqer u allura m'għandikx għalfejn għaliex xorta ħaġerta tiżbalja. Le eżistijaj. Aħna għandna bżonn kontinwament il Alla jaħfrilna. Il-bniedem ġust jaqa' 7 darbit kuljum tgħidilna l-kelma ta' Alla. Mela kuljum ukoll għandna bżonn ngħidulu mulej jaħfirli. Il-Knisja fit-talba tagħha uffiċjali tal-liturġija fil-għaxija fil-kumpieta, it-talba ta' qabel norqdu li hija talba għall-Knisja kollha, s-saċerdoti, reliġjużi u lajċi kulħadd jista' jitlob liturġija u kulħadd għandu jitlob il-liturġija tas-sijat. Tala qabel li nitolbu l-mulej jaħfrilna. Għax aħna nies midinbin. Aħna bħal dak il-pubblikan li jidħol fit-tempju u jgħidlu ħenna lija x'jiena midneb. Ikollok nina minni għaliex jiena midneb. Aħna l-koll għandna bżonn del ħaġa eżistijaj. U Ġesu jpoġġilna fit-talba biex jiena narfu li aħna tassew midinbin. Magħha però din mhijiex biss aħfrilna d-nubietna, imma hija wkoll bħalma aħna naħfru il-minu ħati għalina. Importanti nifhmu eżisti li ħanejdu hekk il-background tat-talba tal-missierna huwa il-persekuzzjoni wkoll l-ewwel insara kienu għaddejjin minnhom. Jiġifieri dawk li kienu ħatin għalina, dawk li qegħdin joqtluna, dawk li qegħdin jippersegwitawna, dawk li lilna qegħdin jagħmlulna l-ħsara. U allura hawnhekk ipoġġina fid-diskors kollu li Ġesu jitkellem mill-imħabba lejn dewwa. Itolbu min jippersegwitawkom birku tistru l-ħadd tagħmlu l-ġid il min qed jagħmlulkom id-deni. Irtu konna din l-attitudni eżistijaj. Ġesu qed joħda fuq granted, qed jagħmel stat ta' fatt meta qed jagħtina din it-talba f'dal-ħin li aħna ħankunu persegwitati, li aħna ħajkun hemm min weġġana fil-ħajja, mela ma noħduhiex bi kbira, Ġesu huwa vera, huwa realtà jiftħilna għajnejna l-verità, int se jkun hemm min jippersegwitak, int se tagħmel it-tajjeb u se taqlaħħa, int se tħobb u se jitraduk,
Inse tagħmel il-ġid u ħajjitu f'kontrik, u mhux se japprezzawk. Din il-verità tal-ħajja, dan hu dnub li jammar fil-bniedem. U għalhekk Ġesu għen jitħax bina jidinna li tolbu l-maħfra kif il-mulej jaħfer lilna bħal maħna naħfru. Importanti li nifirmu illi Ġesu ma qalniex nitolbu aħfirna dubitna daqskemm aħna naħfru minnu ħati għalina, imma bħalma naħfru minnu ħati għalina. Għaliex huwa l-bħal? Diversi drabi Ġesu jgħidilna kunu bħal missirna li hu fis-smawiet. Per eżempju, Luqa 6:36 jgħidilna ħennu bħalma u ħanin missierkom. Ġwanni 13:34 jgħidilna bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll intom ħobbu lil xulxin. Hawnhekk allura il-mudell tal-maħfra ma jsirx daqskemm jien kapaċi naħfer, minnu kapaċi jaħfer. Imma l-mudell tal-maħfra huwa Ġesu innifsu. Ġesu innifsu eżistijaj. Aħna msejħin biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu nejxu Ġesu. Nejxu f'Ġesu. U biex aħna kif jgħidilna San Pawl fl-Ittra Filippin kapitlu 2 namlu tagħna is-sentimenti ta' Kristu. Is-sentimenti ta' Kristu. U allura mbekk naslu biex namlu kif jgħid San Pawl fl-Ittra l-Efesin kapitlu 4 vers 32 li aħna naħfru lil xulxin bħalma Alla ħafer lilna fi Kristu Ġesu. Iktar ma nifmu kemm Alla lilna jħobbna, kemm jaħfrilna, iktar għandna x'inħobbu u naħfru l-oħrajn. Meta nsibuha diffiċli biex naħfru, ejjew ma neħlux mal-emozzjonijiet tagħna, mal-uġieħ tagħna, ejjew inħarsu lejn Ġesu. U aħna għandna l-qawwa tal-Ispirtu Santu fina, tlabnija qabel tiġi saltnatek, biex bil-qawwa tal-Ispirtu aħna nsiru bħal Kristu, xejn inqas minn hekk. Eżistijaj. Mela ejjew anke din it-talba nagħmluha u ngħixuha. Aħna fil-qalb tagħna ta' spiss ikollna bżonn anke it-talb tal-maħfra. It-talb tal-maħfra. Mela mxu bil-ewwel rajna t-talb tal-providenza, ħobżna ta' kuljum fina llum, issa nistgħu naraw anke it-talb tal-maħfra. Imbagħad Ġesu jpoġġilna petizzjoni oħra fuq fomna u f'qalbna, iddaħħalniex fit-tiġrib. Il-kelma ddaħħalniex fit-tiġrib li mhux dejjem tinftehim tajjeb hija diffiċli ħafna biex nagħmlu traduzzjoni tajba mill-Grieg għal Malti. Kelma waħda ma nistgħux naqilbuha bil-Malti. Allura kif jgħallem il-Katekiżmu tal-Knisja paragrafu 2846 hekk din il-kelma tista' tfisser tħallinix nidħlu fit-tiġrib kif għandna f'San Mattew, chapter 26, verse 41, jew nkella tħallinix naqgħu fit-tiġrib. Mela jew tħallinix neħtlu fit-tiġrib, jew tħallinix naqgħu fit-tiġrib. Importanti jeżisti li Alla lilna ma jittantanix, it-tentazzjoni mhix ġejja minn Alla, it-tentazzjoni tiġi mix-xitan. Alla ma jista' jġarrab għal-ħażen u lanqas mhu se jġarrab il-ħadd jgħidilna San Ġakobu, chapter 1, verse 13. Però importanti nitalmu nagħmlu differenza meta ngħaddu mill-mumenti tal-qibsa tal-ħajja, differenza bejn il-prova u t-tentazzjoni. It-tentazzjoni kif diġà qed mhijiex ġejja minn Alla, mhijiex. Il-prova hija il-mumenti qibsa diffiċli li Alla jippermetti biex aħna nikbru minn ġewwa fil-virtù. Fil-virtù. Li rridu ngħaddu mill-prova iva, Alla jgħaddina mill-prova, mhux iġarrabna fit-tentazzjoni għadnu bħala ħażen dik mhix minn Alla. Imma Alla jgħaddina minn mumenti ta' prova fil-ħajja tagħna, kif għadda pereżempju l-Abraham. Il-prova li joffri l-Iżak. Għaliex Alla jgħaddina mill-prova? Biex ikabbarna minn ġewwa. Eżistijaj, ma naħsbux li aħna nikbru spiritwalment biss daqskemm nitolbu. Le, Alla jgħaddina mill-prova, kull wieħed u waħda minna. Issa Alla ma jgħaddinix bil-prova biex hu jkun jaf x'hemm f'qalbna għax il-Mulej jaf. Però jgħaddina mill-prova biex aħna nkunu nafu x'hemm f'qalbna, inti taħseb li temmen ħafna, tgħaddi minn prova u tiskopri kemm ma temminx.
Aħjar, imnalla tiġi f'sensik u ma tgħidx illużjoni spiritwali taħseb li indi bniedem ta' fidi kbira u mbagħad ma liġ kien inkwiet toħda kontra Alla tiqaf titlob ma tibqax temmen u tibda tidej, mela inti mhux ta' fidi kbira xejn ħabib. Taħsibx li inti bniedem ta' talb kbir u mbagħad kif tiġi timrat għaddiju talb għaddiju kollox disperazzjoni. Irridu noqgħdu attenti eżisti. Aħna ngħaddu mill-prova sabiex jinkixef xemm f'qalbna biex aħna nkunu nafu u tu biex nikbru. Kif ma tistax tħobb fil-verità jekk l-imħabba tiegħek mhijiex pruvata. Inti tħobb daqskemm tħobb fuq is-salib fil-ħajja. U allura eżistijej meta qegħdin ngħidu mulej tina grazzja li meta jkollna t-tentazzjoni aħna ma naqgħux għaliha u meta taddina mill-prova tal-ħajja aħna ngħaddu mill-prova ħalli nikbru nkunu iktar sbieħ. Però din tfisser eżistijej id-deċiżjoni mill-qalb li aħna rridu nagħmlu. Ġesu f'San Mattew kapitlu 6 jgħidilna fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll, ma tistgħux taqdu l-Alla lill-flus. U dik jeżisti m'hemmx id-deċiżjoni radikali f'qalbna li aħna rridu l-mulej Alla qabel kollox, allura ma nistgħux eżisti. Ma nistgħux nitolbu dit-talba minn qalbna, iddaħħalniex fit-tiġrib. Jekk ma rridux naqgħu aħna fit-tiġrib, għaliex aħna rridu l-Alla l-ewwel qabel kollox, irridu nimxu l-ħajja fl-Ispirtu Santu. Kif jgħidilna San Pawl fil-Galatin, kapitlu 5, vers 25, jekk ngħixu fl-Ispirtu ħalli nimxu fl-Ispirtu. Il-mulej jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-ewwel ittra l-Korintin, kapitlu 10, vers 13 jgħidilna sa issa ebda tiġrib ma laħaqkom li l-bniedem ma kienx jiflaħ għalih. Alla u fidilu ma jħallikom biex tiġġarbu aktar milli tifilħu. Jaħseb li ma t-tiġrib jagħtikom il-qawwa u l-għajnuna biex tkunu tifilħu għalih. Alla jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Mela kuraġġ eżistijej. U din il-qawwa, din it-taqbida nistgħu ngħixuha biss fil-qawwa tat-talb. Hekk Ġesu meta jiġi it-tentat mix-xitan, Ġesu jeleb it-tentazzjoni bil-qawwa tal-kelma tal-Alla. Fil-Ġetsemani Ġesu hekk dak il-mument ta' prova li għaddi minnu. Mela anke Ġesu għadda mit-tentazzjoni tax-xitan u jgħaddi mill-prova. Ukoll jgħaddi mill-prova fit-talb fil-Ġetsemani. Itolbu, Ġesu jitlob fil-Ġetsemani. Aħna x'kuntant nippanikjaw, nibdew idu niftuħ qalbna ma' kulħadd, nibdew nitkellmu ma' kulħadd u l-inqas nitkellmu ma' Alla. Ma' Alla. U l-inna Ġesu ridna nisru miegħu għalinna fil-Ġetsemani. Iridu neħtlu aħna f'din it-taqbida f'sara ta' talb biex tħares il-qalb tagħna li ma morrux aħna nitilqu l-Alla. Min ma jitlobx jispiċċa jitlaq il-Ġesu fil-ħajja tiegħu fil-momenti jibsa. Eżisti. Allura importanti li dan irridu nixuha fi-spiritu profond ta' talb. L-Ispiritu Santu eżisti jgħinna f'dan il-moment ħalli jkollna il-perseveranza. Il-perseveranza li nibqu f'kull moment ibes nafdaw f'Alla u ma nċedux għal-gideb tax-xitan għall-emozzjonijiet negattivi. Imbagħad nitolbu eħlisna minn kull deni. Din hija issa it-talb ta' liberazzjoni. It-talb ta' liberazzjoni. Importanti jeżisti li aħna narfu illi x-xitan jeżisti. Ix-xitan huwa persuna vera, anġlu, spiritu ħażin, ribellus kontra Alla, jobot il-Alla, u għax jobot il-Alla, jobot il-dawk li Alla jħobb. Ġifieri jobot il-bniedem għax Alla jħobb il-bniedem, u jobot il-ħolqien għax Alla jħobb il-ħolqien. Ix-xitan irid ikisser il-bniedem u irid ikisser il-pjaneta tad-dinja. Għaliex Alla jħobb dak li ħalaq. U x-xitan għalhekk jobodna. Mhux għax interessaħ minna per se, imma immaġinaw jekk xi ħadd irid iweġġa' l-ġenituri. Iweġġaħhom l-iktar mhux jekk iweġġa' lilhom, jekk iweġġa' lulidhom. U x-xitan hekk jagħmel li jrid joħodha kontra Alla. Sa kontra Alla jaf li ma jista' jagħmel xejn. Allura biex ngħidlek jipprova jweġġa' l-Alla billi iweġġa' lilna. U xi drabi jeżistijej it-tort tagħna illi jirnexxielu u għajla nirrealizzaw li x-xitan mhux minnek interessaħ irid iweġġa' l-Ġesu u xi drabi aħna nħalluh. Ix-xitan eżistijej huwa dak li jifret, li jinganna, li jqarra, li jġib il-firdiet, li joħodha kontra l-pjan ta' Alla. Li joħodha kontra dak li Alla jrid jagħmel. Huwa qattil, huwa giddieb, kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan,
huwa l-qarrieq kif jgħidilna l-ktieb tal-Apokalissi kapitlu 12. Aħna rridu noqogħdu attenti eżisti għaliex wara kull dnub m'hemmx biss l-umanità tagħna imma hemm ukoll il-ħidma ta' Satana. Ftit irrealizzaw li aħna qed noħduha kontra x-xitan. Kontra l-pornografija hemm ix-xitan. Wara l-adulterju hemm ix-xitan. Wara l-abbuż tad-droga hemm ix-xitan. Wara it-tkissir tal-familja hemm ix-xitan. Wara l-infedeltà tas-saċerdoti hemm ix-xitan. Ix-xitan ma jġenna nagħmlu xejn eżisti. Ix-xitan jittantana għal ħażen u x-xitan jaħdem fuq id-djufija tagħna. Għalhekk aħna Ġesu jgħidilna biex nitolbu l-missier tagħna jeħlisna minn kull deni. Id-deni propjament jeħlisna mill-ħażin. Id-deni huwa Satana. Għandna bżonn dat-talb ta' liberazzjoni. Li kull wieħed u waħda minna f'ċertu sens aħna l-koll eżorċisti. Għax Ġesu il-qawwa tax-xjaq li neħelsu in-nies mix-xjatel u lil-nafusna mix-xjatel. Ġesu ma tgħix biss lill-eżorċisti, Ġesu ta' lill-Knisja kollha. Ġesu jagħmilha ħafna ċara fil-Vanġelu ta' San Marki, tfismi keċċu xjatel, daw kollha li jemnu. Kulħadd għandu l-awtorità. Il-Knisja rabtet it-talba liturġika uffiċjali tagħha tal-ħelsien mix-xjatel mal-eżorċisti biex ovvjament ikollna persuni illi jafu x'qegħdin jagħmlu hemm il-qawwa tal-Knisja, mill-fiduċja tal-Knisja u ma jħawdux in-nies. Għalhekk biss. Però din hija l-qawwa li Ġesu ta' lill-Knisja kollha, il-kull min imammet, mhux il-qassisin. Laqas il-qassisin eżorċisti li din kollha, inklu inti li int mammet, int għandek is-seta u l-awtorità kontra x-xitan fil-mixja tiegħek. Ċertament ma' din it-talba daħannix fit-tiġrib, jeħlisna minn kull deni, nifmu anka l-rol eżiż ta' Omna Marija eżisti l-Immakulata Kunċizzjoni dik li mingħajr dnub u allura wkoll illi toħodha kontra il-qawwa tal-ħażen u ta' Satana fil-ħajja tagħna. Ma nibżawx eżistijaj inkunu devoti tal-Madonna li tħarisna u topproteġina mu speċjali bil-talba tal-Rużarju mill-ikbar deni tagħna x-xitan. U ovvjament eżistijaj l-aħħar ħaġa l-ikbar deni tagħna tafu x'jista' jkun li nitilfu ruħna fl-infern. Forsi ftit huwa moda li tkellmu dwaru mija verità. L-ar deni li jista' jiġri l-bniedem u li jitlef ruħu. L-ar deni li jista' jiġri lilek huwa mhux li timrat, mhux li jkollok kriżi finanzjarja li titlef ruħek għal dejjem fl-infern. Ejjew nagħtu każ tar-realtà spiritwali anke ta' wara l-mewt eżisti. Nitolbu l-missier tagħna jeħlisna l-aħres qatt minn din it-tieni mewt li nitilfu ruħna. Jalla eżistijaj mela t-talba tal-missierna mhijiex biss talba bil-kontenut x'nitolbu, imma talba li tiftinna l-orizzonti ta' kif għandu jkun it-talb tagħna bħala nsara. L-ewwel ħaġa neħtlu quddiem il-missier bħala quliet flimkien mhux kulħadd tar-rasu. Imbagħad it-talb ta' tifħir jitqaddes ismek. Imbagħad it-talb għall-inżur tal-Ispirtu Santu u l-miġġja ta' Ġesu f'ħajjitna tiġi saltnatek. Imbagħad it-talb bil-kelma talla. Ikun li trid int kif issemek da fl-art ta' xirda talla narfuha fil-Bibja u fit-talim ta' Knisja. Ħobżna ta' kuljum għatina llum it-talba l-providenza. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina it-talb ta' maħfra. Iddaħħalniex fit-tiġrib it-talba l-perseveranza. Iddaħlisna minn kull deni it-talb ta' liberazzjoni. Jalla eżistijaj din it-talba tkun it-talba għażiża għalina l-insara u ma ngħidux pappagalment imma nifhmux qed nitolbu, imma tkun anke mod kif aħna nitolbu fil-mixja tagħna bħala nsara.